Konferenza ġenerali bla tema mingħajr ebda messaġġ nieqsa mill-ħsieb u l-viżjoni għal soċjetà aħjar mingħajr ebda enfasi fuq il-bżonnijiet tan-nies u b'dikjarazzjonijiet ta' rebħa ċerta. Nħoss li ħatkun rebħa bħal ta' qabilha u ta' qabel. Il-Konferenza Ġenerali bla tema tal-Partit Soċjalista Malti bdiet titlaqqat li ta' filgħaxija bl-ewwel avveniment isir taħt indaf bħal Tarxin. Lokalità li kif spjegawna sorsi mill-qalba ta' Kastilja intażet apposta minħabba l-qasma li hemm bejn il-kunsillieri, tant li s-sindku preżenti mhux se jerġa' jikkontesta. Fost diversi kelliema f'din l-ewwel sessjoni, spikka d-diskors mimli kontradizzjonijiet tal-Prim Ministru Joseph Muscat fejn sqar li l-pagi għolew. Dan meta Malta kienet l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn naqsu l-pagi fit-tin nofs tal-2018. Dan skont statistika tal-Eurostat li tgħid li fl-aħħar nofs tal-2018 kien hemm medja ta' tnaqqis ta' 0.6% fir-rata tal-pagi f'pajjiżna. Taħt it-tinda għal din l-attività kien hemm bħala mistieden Joseph Bartolo mill-Alleanza kontra l-Faqar illi dak li ma qalx Muscat qalu li wasal iż-żmien li nibdew nieħdu ħsieb ukoll nies li huma l-qas xurtjati minnha, nies li ħirġin minn istituzzjonijiet mentali, nies li ħirġin mill-ħabs, nies li ntaqgħu ma' problemi fil-ħajja li ma jistgħux jaffordjaw li jgħixu waħedhom. Mhux kull ma jiġri fis-sitwazzjoni ekonomika huwa dejjem tajjeb għax l-ekonomija tista' tiżdied min-naħa u toħloq pressjonijiet fuq setturi oħra. U qed naraw li l-iżvilupp maġġel tal-industrija tal-kostruzzjoni qed joħloq pressjoni kbira fuq il-housing kemm soċjali u kemm housing affordabli. Illum nafu li familji b'inkam baxx ma jistgħux immissu l-kera. U dik li ngħidula il-middle class qed tbagħti biex tħallas il-kera. Fl-attwalità dawn jammontaw l-10 tal-eluf li mhumiex numri żgħar. Bil-Prim Ministru ma jirbatti xejn għal dawn id-dikjarazzjonijiet. Intant, f'din l-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali, l-uffiċjali tal-Gvern baqgħu il-ħin kollu quddiem il-kamera sa net television sabiex jostakolawna milli naħdmu. Din hija l-ewwel darba li dan l-istazzjon ma tħallix jaħdem f'konferenza ta' dan it-tip fejn laqqas id-diskors prinċipali ta' Muscat ma seta' jinqabad kollu sħiħ.